għal dan il-bulletin mediku dwar il-COVID. Kien ħarsu naqra lejn is-swabs li għamilna l-bira minn 2685 kellna 121 cases li ġew pożittivi. Tajb ngħidu li dawn qegħdin jinkludu kemm dawk il-każijiet li aħna nsibu li huma testjati mill-laboratorju tagħna f'Mater Dei imma anka wkoll dawk li joħorġu mill-laboratorji privati. U allura t-total ta' każijiet issa li sibna huwa ta' 5258. Kenna wkoll nies li komplew ifiqu u fil-fatt kellna 55 persuna li fiq u allura t-total ta' każijiet li fiqu issa huwa ta' 3439. U l-każi attivi huwa ta' 1770. Matul din il-ġimgħa meta ltqajna l-aħħar sfortunatament kellna 4 imwiet oħra u allura t-total ta' imwiet li kellna sa issa huwa ta' 49. Kien ħarsu x'qed jiġri fl-isptarijiet naraw li propju wkoll ma aħna qegħdin naraw li għandna 12 persuna li qiegħed propju fl-ITU. Għandna 5 persuni li qegħdin fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei, hemm 22 persuna oħra li qegħdin f'Mater Dei f'swali oħra li huma attrezzati biex jieħdu ħsieb il-pazjenti bil-COVID. Boffa għandna 25 persuna, St. Thomas għandna 16 il-persuna, Caringrek għandna persuna waħda u Mount Carmel għandna persuna waħda. Allura qegħdin taraw l-ammont ta' nies li għandna fl-isptar tagħna wkoll qiegħed jiżdied u dan qed ikun rifless minħabba propju anka l-inċidenza li għandna ta' każijiet fil-komunità. Il-total ta' każijiet qegħdin naraw li dejjem qiegħed jiżdied, infatti din hija r-rata li qegħdin naraw il-total ta' każijiet u anka jekk tħares lejn il-każijiet li kellna meta inti tħares u teskludi dawk il-każijiet li kienu fl-immigranti qegħdin naraw li kellna numru ta' peaks matul dawn ix-xhur sa minn meta bdejna bil-pandemija. Infatti, aħna nħarsu lejn aspett importanti ħafna li peress li aħna pajjiż żgħir in-numri bejn ġurnata u oħra dejjem ivarjaw, però aħna dejjem insegwu dak li ngħidulu 7-day moving average, ġifier tħares fuq ġimgħa kemm qegħdin ikunu l-każijiet on average u qegħdin naraw li propju wkoll dan anka mill-infographics qed ikolkom ta' kuljum rajtu li issa żdied u issa qrobna il-140 cases bħala 7-day moving average. Dan huwa numru ta' każijiet li huwa għoli ħafna u għalhekk aħna qegħdin nagħmlu l-ħidma tagħna biex inkun nistgħu anka nieħdu ħsieb dawn il-każijiet u dan huwa rifless ċar ħafna anka f'dak li qed ikun hemm ukoll jidħlu l-isptar. Min fejn qed jiġu l-maġġor parti tal-każijiet? Mill-każijiet li qegħdin naħdmu għadna qed naraw l-aħħar xejra li konna qegħdin naraw f'dan l-aħħar ġimgħat fejn qegħdin naraw il-maġġor parti tal-każijiet qegħdin ikunu każijiet li huma mid-djar stess. Fejn inti jkollok persuni li jkunu ħadu l-infezzjoni mill-komunità imma mbagħad ikunu qegħdin iferxuha fil-household tagħhom stess. U allura kemm huwa importanti li anke meta inti għandek każ fid-dar li dawn ma jkollux bżonn jidħol l-isptar kemm huwa importanti li inti taqbdu kmieni kemm tista' ħalli bekk ukoll inti dal-persuna anke jkun iżolat, anke fid-dar tiegħu stess. Qed ikollna wkoll ikollna każijiet li huma bħala clusters maqudin ma' xulxin li huma relatati mal-post tax-xogħol. U aħna hekk qegħdin inkomplu nenfasizzaw l-importanza fuq il-post tax-xogħol li jkun hemm distanza soċjali bejn desk u ieħor jekk inti għandek uffiċċju, jekk inti qegħdin taħdmu dejjem iżżomm il-bot minn xulxin, tilbes il-maskra importanti ħafna li xnafu li tista' tipproteġi lil persuna milli jinfetta ruħu u għalhekk anke wkoll l-iġena hija importanti kemm tal-ħasil tal-idejn u anke tal-uċuħ ta' fejn persuna jkun qiegħed jaħdem. Ħalli bekk dejjem innaqsu ċ-chances li inti wieħed jinfresh minn persuna l-oħra. U ħafna importanti hija fejn inti tista' l-employer jibgħat in-nies jaħdmu mid-dar fejn din tista' ssir aħna ninkoraġġuha għaliex nafu li din kien hemm fejn ħadmet u allura hemmhekk inti dejjem tnaqqas in-nies li jkollok propju anke fl-uffiċċju. Social gatherings qed ikollna wkoll kellna 31 persuna li kien involut fi clusters li kienu relatati ma' social gatherings. Ġifinti għandek nies li jkunu qegħdin jew moru għand xulxin, jew jiltaqgħu flimkien, jew joħorġu wkoll f'postijiet fejn huma jkunu qegħdin jiltaqgħu flimkien. Dan huwa importanti wkoll li hemmhekk speċjalment ikun hemm nies li huma vulnerabbli nevitaw dawn is-social gatherings għaliex ir-riskju qiegħed hemmhekk u bħalma qegħdin dejjem taraw
ħafna mill-każijiet li jkollna li l-iktar ikollhom komplikazzjoni tkunu iktar f'nies li huma anzjani u allura rridu hemmhekk iktar noqogħdu attenti. Kellna 11 il-każ li huwa importat minn barra dawn li aħna qbadnihom propju mill-testjar li nagħmlu fl-ajruport tagħna u anke qed ikollna clusters li huma relatati ma' postijiet ta' entertainment. Rifless ċar huwa li numru ta' active cases li qed ikollna qiegħed dejjem jiżdied, qed ikun hemm każijiet li qegħdin ikollhom ir-recovery imma xorta peress li n-numru ta' każi pożittivi li qed ikollna qegħdin jiżdied ukoll propju jkun qed jiġi riflett ukoll fil-każijiet. Għawdex ukoll minn dan it-total ta' każijiet li għandna bħalissa hemm 44 persuna attiva li huma għandhom residenza fa' Għawdex. Jekk inħarsu naqra lejn l-etajiet ta' dawn il-każijiet li kellna f'din l-aħħar ġimgħa, naraw li l-iktar età li qiegħda tiġi affettwata f'din il-ġimgħa fost il-każijiet li kellna kien bejn età bejn 25 u 34 sena. Ġifieri hemmhekk qegħdin naraw riflessjoni anke ta' fejn inti għandek postijiet fuq il-post tax-xogħol, anke nies li l-iktar joħorġu f'postijiet bħala social gatherings u anke familji li huma ta' etajiet iktar żgħar. U jekk inqablu x'ġara din il-ġimgħa mal-ġimgħa ta' qabel bħala etajiet, qegħdin naraw ukoll li kien hemm żieda propju across l-ages kollha li qed ikollna sa 74 sena. Fortunatament, dik ix-xenarju li kellna fejn kellna numru ta' djar ta' anzjani li qegħdin jiġu affettwati bħala gruppi kbar, issa mhijiex qed hemmhekk, qed ikollna ftit pazjenti waħdiet minn xi djar tal-anzjani, però hemmhekk qegħdin naraw jiġu kontrollati mill-ewwel jinħarġu minn dawn id-djar tal-anzjani u propju allura hemmhekk inti tevita li jkun hemm il-firxa propju f'dawn il-postijiet li huma l-iktar li rridu nkunu qegħdin nikkontrollaw għax hemm iktar riskju. Anka jekk tħares lejn l-età medja tal-pazjenti li qed ikollna li qed jiġu pożittivi bil-COVID issa qiegħed ta' 38 sena. Il-mortalità bħalma qegħdin naraw kellna dak il-peak lejn l-21 ta' Settembru fejn propju kellna 11 il-każ f'dik il-ġimgħa li ġew affettwati u sfortunatament ilfu ħajjithom u f'din l-aħħar ġimgħa li kellna bħalmettilkom kellna 4 imwiet l-etajiet kienu ta' 72, 68, 72 u 82 sena. Però jekk tħares overall l-imwiet li kellna kollha matul din il-pandemija naraw li l-iktar età li ġiet affettwata bl-imwiet kienet dik ta' età bejn 85 u 94 sena. Is-swabbing baqa' dej għandna domanda kbira għall-testjar kemm min nies li huma simptomatiċi, anke nies li kellhom kuntatt ma' persuni oħrajn, kemm dawk li kienu very close contact fejn aħna nagħmlu rekomandazzjoni li jsir test b'ħed ieħor bejn 5 u 7 ijiem minn wara li jkollok l-exposure, imma anke nies qegħdin jirrikorru wkoll għat-testijiet dawk li kellhom very low risk exposure li ma jiġux klassifikati li inti għandek riskju għoli allura ma jkollhomx bżonn joqogħdu kwarantina, però aħna dejjem ngħidulhom xorta joqogħdu attenti ma jmorrux fejn persuni li għandhom età avvanzata minħabba riskju u ħafna minnhom ukoll isirilhom it-test biex hekk ukoll aħna naraw kienx hemm trasmissjoni. U d-domanda qiegħda wkoll fuq Għawdex u hemmhekk ukoll fil-ħab tagħna hemm domanda fuq il-ħabs tagħna biex aħna nkun nistgħu nagħmlu iktar testijiet u bqajna nipprovdu dan kollu. Aħna qegħdin nagħmlu l-almu tagħna biex nikkontrollaw kemm nistgħu is-sitwazzjoni fejn inti qegħdin naraw li issa l-firxa fil-komunità hija qawwija, hija evidenti, ħafna nies jafu nies li huma pożittivi għaliex kellhom jafu bihom, tisma' ħafna postijiet ta' xogħol fejn tara li jkun hemm xi ħadd li huwa pożittiv, familji li jkollhom każijiet pożittivi. U allura f'dan il-stadju għandna dan l-għodda f'idejna li rridu insaħħuha iktar biex nipprevenu iktar. Nafu kif tinfirex u nafu kif nistgħu nipprevenuha. U allura kull wieħed waħda minna jrid jieħu l-miżuri u nnifsu biex nkun nistgħu nevitaw li nittieħdu aħna imma anke l-inferxuha lil ħaddieħor. Il-prinċipju ta' distanza minn persuna għall-oħra nafu kif tinfirex allura importanti li fuq fejn nkunu nevitaw li nkunu qrib ta' persuni oħrajn. Ġvijek bħalma semmejna fuq il-post ta' xogħol kemm nistgħu naħdmu bit-telework huwa importanti li nżommu d-distanza
bejn persuna u oħra jekk aħna qegħdin f'uffiċċju id-desk ikunu għal inqas 2 metri il-bogħod minn xulxin. U f'kamra importanti ma jkunx hemm fullar ta' nies ħalli bekk aħna dejjem innaqsu ċ-chances li persuna jista' jittieħed mill-ieħor jekk ikunu xi ħadd pożittiv. U anke l-użu tal-maskri. Importanti li fuq il-postijiet tax-xogħol tidħol din ukoll il-miżura ta' l-użu tal-maskri. Infatti issa hija obbligatorja anke fuq il-postijiet tax-xogħol u importanti li din indaħluha għaliex nafu li din tista' tevita ħafna firxa u wkoll la darba inti jkollok persuni li jkunu qegħdin jilbsu l-maskra l-ħin kollu anke jekk ikun hemm każ fuq il-post tax-xogħol hemmhekk ħanevitaw ħafna nies li jkollhom bżonn imorru fi kwarantina. Anka f'ivent soċjali meta immorru għand ħaddieħor forsi fid-dar tiegħu jew inkella aħna niltaqgħu flimkien, forsi noħorġu flimkien ma' nies li mhumiex mill-household tiegħek, importanti li għandek tieħu l-prekawzjonijiet. Għaliex il-virus ma jarafx jekk persuna jiġix minnek jew le, il-virus jinfirrex lil kulħadd. Allura la darba inti qed tiltaqa' ma' persuni oħrajn, dejjem li inti tieħu l-prekawzjonijiet ħalli hekk tevita l-firxa. Fakkarkom fil-liġijiet li għandna f'postom ukoll li ma jsirux mass events u anke fejn events isiru, events li huma żgħar li huma kontrollati bin-numri skont jekk hux barra jew ġewwa għandhom jittieħdu l-prekawzjonijiet meħtieġa u m'għandhomx isiru l-ebda stand-up events għaliex nafu li meta jkollok stand-up iżjed ħajkollok nies li jistgħu jitħaltu ma' xulxin. U nfakkarkom fil-liġi li ħriġna wkoll dan l-aħħar saret amenda għalija fejn propju ma jistax ikun hemm iktar minn 10 persuni ma' xulxin meta aħna qegħdin f'postijiet li huma pubbliċi. L-użu tal-maskri dejjem qegħdin nitalmu fuqhom, l-użu tal-maskri kemm jistgħu jkunu effettivi jekk huma jkunu użati tajjeb li inti tagħti dejjem li mnieħer il-ħal u jitlu sa taħt il-geddum. Importanti ħafna li inti l-maskra li tkun qed tuża tkun tight fitting mal-wiċċ ħalli jekk tevita li jkun hemm kontaminazzjoni minn droplets ta' dan il-virus. Nfakkarkom li l-maskra li qed nilbes jien qed nipproteġi lilkom u dik li qed tilbsu intom qegħdin tipproteġi lili. U allura għalhekk ir-responsabbiltà u kulħadd irid jilbes il-maskra ħalli bekk nipproteġu lil xulxin. Propju ħriġna l-ġimgħa l-oħra wkoll amenda fil-liġi li tirregola l-użu tal-maskri fejn propju issa propju millum ħatibda tiġi nforzata wkoll din il-liġi fejn persuna la darba ħireġ mill-dar tiegħu irid jilbes il-maskra. Importanti ħafna li din ħat applika barra id-djar personali tal-persuni. Ġifieri tapplika kemm barra kif ukoll ġewwa jekk mhijiex id-dar tiegħek. Dejjem infakru l-użu tal-maskri kien hemm ħafna studji għaddejjin fuqhom għaliex l-iktar inkwiet li kien hemm fuqhom hija jekk ma jintużawx sew. U għalhekk huwa importanti li l-maskra nilbsuha sew u ma nqogħdux immissuha mingħajr bżonn. U wkoll li aħna nużaw il-hand sanitizer u anka li il-maskra tinbidel ta' spiss. Ħalli bekk inti tkun żgur li inti tibqa' tagħmel l-effett propju li għandha bżonn. Hemm exemptions għal propju din il-liġi fejn bħalmet id-dar tiegħek fejn inti qiegħed kuntatt mal-familja tiegħek, fejn inti għandek nies li stoltu jgħixu fl-istess dar, hemmhekk ma tintlibix il-maskra. U anqas fil-karozzi privati. Però aħna nagħmlu rakkomandazzjoni mhix bil-liġi però hija rakkomandazzjoni li jekk inti ħatrikkeb miegħek fil-karozza privata tiegħek. Nies li huma barra l-babil tiegħek, barra l-babil tad-dar tiegħek, huwa rakkomandat li kulħadd jilbes il-maskra. Għaliex bekk inti ftakar li ġa karozza hija ġa post li huwa magħluq. U id-distanzi avolja Malta hija żgħira ħad tkun qiegħed tiltaqa' ma' persuni fl-istess post ġal-karozza, allura tkunu close contact, ovvja għal iktar minn kwarta, allura jekk xi ħadd kien pożittiv ħajkun hemm l-exposure. Hemm ukoll exemptions għal tfal ta' taħt l-età ta' 3 snin. Din hija importanti niftakru tfal żgħar ħafna ħajkun hemm iktar diffikultà biex huma iżommu l-maskra biex huma ma jqogħdux imissu l-maskra allura xjenzaturi li aħjar it-tfal żgħar ħafna ta' taħt 3 snin ma jilbsuwiex u għalhekk it-tfal iż-żgħar huma exempted. U dawk il-persuni li għandhom kundizzjonijiet ta' cognitive, physical jew mental jew inkella respiratory problems li ma jkunux jittolleraw l-użu tal-maskra. Dawn għandhom ikellmu lit-tabib tagħhom, dan jagħmilhom ċertifikat, u importanti li ċertifikat dejjem iżommu fuqhom. Ħalli jekk inti tkun qiegħed bla maskra
post fejn legalment suppost tilbisa u jwaqfek xi ħadd officer tal-enforcement inti tkun tista' turih dan iċ-ċertifikat. Hawnhekk nappella responsabilità. Aħna l-maskra qegħdin nużawha biex nipproteġu lil xulxin. Jiġifieri mhux insibu way out kif aħna ma nilbsux il-maskra. Ukoll hemm sitwazzjonijiet fejn inti l-maskra tista' titneħħa temporanjament. Hawnhekk qegħdin insemmu fil-kindergarten waqt li huma qegħdin fil-klassi nnifisha għaliex bħalma semmejt dawn it-tfal huma żgħar ħafna u għallar ħajkun iktar diffiċli li huma jżommu l-maskra fuqhom u ma jqogħdux jilbsuha u jneħħuha u tikkaġuna iktar riskju, però mbagħad xi joħorġu fil-kurutur postijiet komuni fejn ħajjistgħu jiltaqgħu jew ma' tfal oħrajn jew inkella ma' nies oħrajn li s-soltu ma jkunux qegħdin magħhom, importanti jkunu gwidati biex jilbsuha wkoll. Meta għandek inti physical activity li tkun intensiva bħal jogging, cycling, tajjeb, ħafna saqsewna fuq il-mixi. Aħna nirrakkomandaw ħafna bħala tobba u anka bħala superintendenza ta' saħħa pubblika kemm huwa importanti l-attività fiżika. Però tistgħu tifhmu li jekk aħna il-mixi għandek persuna ma tistax taraf jekk persuna hux qed jimxi normali fit-triq jew inkella hux qed jimxi minħabba physical activity. U allura hemmhekk meta l-persuna jkun qed jimxi huwa obbligu wkoll li tintlibes il-maskra. Għandna wkoll sitwazzjonijiet fejn inti għandek persuni li jkunu qegħdin jitkellmu ma' ħadd ieħor u dak il-persuna jkun qed jiddependi fuq li jaqra x-xuftejn. Allura hekk aħna rridu ngħinu dawn in-nies ukoll u hemmhekk jista' titneħħa il-maskra wkoll. U wkoll meta jkun hemm official public speaking, però importanti ħafna li jkun hemm distanza għall-inqas ta' 2 metri wkoll mill-udjenza. Din ma tapplikax għal lecturers jew inkella edukaturi fl-iskola fejn dawk ukoll huwa obbligatorju li tintlibes il-maskra. Tista' titneħħa wkoll f'sitwazzjonijiet fejn inti għandek bżonn identifikazzjoni. Pereżempju x'in tidħol il-bank sakemm tidħol il-bank jista' jkun li jkun hemm bżonn tneħħi il-maskra temporanjament u mbagħad terġa' tilbisha jew inkella l-ajruport jew inkella s-seaport. Ukoll ovvja li inti ħajkollok bżonn trattament jew kosmetiku jew inkella mediku li tinvolvi l-wiċċ jew inkella biex tieħu l-mediċina u fi stabbilimenti tal-ikel biex inti tkun tista' tiekol ovvja waqt li qiegħed bil-qiegħda. Fakkarkom li il-catering outlets kollha l-ikel qiegħed tkun servut bil-qiegħda inkluż il-bars ukoll. Allura hemmhekk importanti li tintlibes il-maskra wkoll jekk inti ħatqum minn fuq il-mejda inti u dieħel ġa restorant jew inkella ġa l-bar u tneħħiha biss x'in tkun bil-qiegħda biex inti tkun tista' tiekol. Hand hygiene l-importanza ħafna ta' hand hygiene u anka iġena ta' fejn inti tkun qiegħed taħdem għaliex nafu li permezz tal-ħasil tal-idejn nevitaw kemm il-COVID imma anka ħafna infezzjonijiet oħra anka issa li qegħdin propju noqorbu wkoll fl-istaġun tal-influenza. Barra il-kontrolli li qegħdin nagħmlu biex nikkontrollaw dawn il-numru ta' każijiet li qed ikollna, nfakkarkom ukoll li il-komplement tad-dinja għaddejja l-istess sitwazzjoni ta' trasmissjoni qawwija tal-COVID, inkluż fl-Ewropa u allura aħna rajna li rridu wkoll nippruvaw nikkontrollaw kemm jistgħu jkunu qegħdin diħlin każijiet minn barra wkoll. U għalhekk dik il-liġi nfakkarkom li persuni li ġejjin postijiet fejn hemm rata ta' trasmissjoni għolja fejn hemm ir-rata ta' positivity rate li hija għolja ħafna dawn aħna sejjaħnielhom amber countries allura nies li ġejjin minn hemmhekk iridu jiġu b'test ta' PCR li huwa negattiv li jkun sar 72 siegħa qabel ma jkunu ġew għaw Malta. U propju mill-lejla f'nofs il-lejl il-lista tal-amber countries tinbidel għaliex aħna għamilna rġajna assessment tal-pajjiżi u allura din tapplika għal din il-lista kollha li propju għandna hawnhekk. U għalhekk aħna ħankunu qegħdin nitolbu wkoll il-riżultat tat-test u dawk li jiġu mingħajr test aħna rendem nagħmlu testing ta' dawn in-nies propju wkoll bis-setup li għandna fl-ajruport. Sa issa li għamilna fl-ajruport kien ta' suċċess għaliex permezz tal-amber countries propju minn meta bdejna għamilna 1305 tests, random tests dawn kienu jiġifier barra dawk li kienu diġà ġew bir-riżultat minn barra u qbadna 43 persuna. Din l-aħħar ġimma bħalmettilkom qbadna
11 il-każ. Ġifieri dawn huma każijiet li kieku ma għamilnilhom xi testijiet kienu ħajkunu qegħdin għaw Malta li propju mal-kumplament tal-komunità u jistgħu jferxu il-virus. Fakkarkom li jekk tiżviluppaw sintomi, importanti toqgħodu d-dar, ċemplu l-111. Nifhem li kien hemm xi nies li kienu qegħdin idumu ftit biex jaqbdu fuq il-111, però aħna hemmhekk qegħdin insaħħu wkoll il-numru ta' aġenti li għandna propju wkoll li wieġbu l-111, kellna ħafna nies li qegħdin iċemplu kemm biex isirhom it-test u anke ħafna domandi. Nappella minn hawn lin-nies li qegħdin iċemplu biex kemm jista' jkun ma jdumux jitkellmu ħafna fit-tul ħalli aħna nkun nistgħu naqdu lil kulħadd li għandhom bżonn. U hekk is-swab test imbagħad jiġi rranġat ukoll skont il-bżonnijiet. Nfakkarkom ukoll, jekk xi ħadd joħroġ li huwa pożittiv kif inċemplulkom li intom pożittivi, importanti ħafna li intom tibqgħu id-dar. U l-kumplament tal-familja tagħkom immedjatament joqogħdu d-dar għaliex dawn ikunu nies li iktar ġew esposti u allura jistgħu mbagħad iferxuha lil ħaddieħor. U nappellalkom ukoll li kif imbagħad kun qed tistennew it-telefonata mingħand it-tobba ta' saħħa pubblika, sadantant jekk tilħu tgħinuna ħafna intom, jekk tilħu taħsbu intom ukoll ma' min kellkom kuntatt f'dawk il-jumejn ta' qabel bdewkom is-sintomi, jew kellha f'dawk il-jumejn ta' qabel intom għamiltu t-test li mbagħad ħareġ pożittiv, tippreparaw ukoll id-dettalji tal-contacts u anke tikkomunikaw magħhom intom stess, hemmhekk inkunu qegħdin inħaffu iktar il-proċess u anke intom stess tkunu qegħdin tkunu parteċipi f'dan il-kontroll. Nfakkarkom fil-COVID Alert Malta li hija l-contact tracing app tagħna li qiegħda tgħin ukoll il-contact tracing li qegħdin nagħmlu aħna mal-każijiet li huma pożittivi. Propju kellna uptake tajjeb ħafna ta' kellna 78,189 downloads, ġifieri dan ifisser iktar minn 16% tal-popolazzjoni tagħna li huma propju eligibbli li huma jkun l-hom mobile phone li propju downloadjawha. U kellna 129 positive cases li daħlu il-kod u kellna nies li qegħdin iċemplu jgħidulna li huma kienu irċivew dan l-alert minħabba propju li kien hemm xi ħadd li daħħal il-kod fil-app tiegħu. Fakkarkom li biex tiddownloadjaw din l-app ħalli bekk inti jekk kont f'kuntatt ma' persuna li huwa pożittiv, allura ħadd tkun tista' tirċievi alert jekk inti kont f'kuntatt miegħu. Naddu għal messaġġ l-Ingliż. Welcome everyone to the COVID-19 Health Bulletin. Over the past 24 hours, we have carried out 2,685 tests in our hubs, and we have had a total of 121 positive cases. So the total number of positive cases is now 5,258. And we had 55 persons who have recovered, so the total number of recoveries is 3,439. And this is, so the active number of cases we have at present is 1,770 cases. I would like to remind you that as you are seeing, the number of cases that we are having is high. In fact, we have a high 7-day moving average, which has increased over the past weeks. So we appeal to you to continue to adhere to the measures regarding physical distancing from one person to the other, hand hygiene, and also the use of masks. As of today, the use of masks is obligatory. So whenever you are leaving your household, you are obliged to wear a mask. This is very important. The only exemptions to wearing a mask is if you are in your own private household or else you are in your own private car. However, we recommend that if there are other people apart from the household who are with you in the car, to also wear a mask together. There are exemptions, including children under the 3 years of age and people who suffer from cognitive, mental, or physical disorders related to respiratory conditions. So in that situation, contact your doctors who can then make out a certificate for you, and you can keep that on you in case of difficulty if you encounter enforcement officers. Kindly be careful about the vulnerable people. We need to protect the vulnerable people.
And I encourage all vulnerable people to choose where they go out because we know that the transmission in the community is very high, so we need to protect each other. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet? Nsallim lek Professor Gawċi Samuel Lucas minn One News. Professor Gawċi, ma nafx jistax ittina update dwar l-infrastruttura ta' COVID rapid testing li sanna available għaw Malta. Għazgħant Iva, kellna u koll tħabbir li aħna qegħdin propju ninvestu fuq il-rapid testing biex nispiega eżatti x'inhu dan il-rapid testing. Mela, bħalissa aħna nafu li l-gold standard test huwa il-PCR test, ġifier persuna ħajmur ħajkun hemm healthcare worker li probi jagħmlu nasopharyngeal swab, ġifieri daħallek l-istikka u jagħmellek swab, u mbagħad din tmur fil-laboratorji u hemmhekk isir analiżi tagħha fil-laboratorju. Dak it-test ħajibqa' huwa l-gold standard test. Li aħna bħalissa għaddejjem bil-procurement għal rapid testing huwa simili ħafna, ġifieri xorta jrid imur persuna jagħmel l-swab test, tajjeb, però flok dak is-swab tmur il-laboratorju, fuq l-istess post hemmhekk stess jiġi analizzat. U allura r-riżultat ħajjoħroġ ħafna iktar kmieni u mbagħad inkun nistgħu naddulkom propju dan ir-riżultat iktar kmieni. Dawk il-każijiet li jiġu pożittivi permezz tar-rapid test aħna mbagħad inkunu rridu nagħmlu l-confirmatory test. U allura l-użu ta' dawn ir-rapid tests ħajkun iktar bħala screening test. Ġifieri inti għandek fejn sitwazzjoni fejn inti trid li jkollok riżultat kemm jista' jkun malajr. Pereżempju, semmejtilkom dawk il-pajjiżi kollha li issa żidna fl-Amber countries. U allura hemmhekk la darba jaslu dawn ir-rapid tests aħna nkunu wkoll qegħdin nużaw ir-rapid test fl-ajruport ħalli jekk inti jkollok iktar tista' tagħmel iktar testijiet. L-lab tagħna jibqa' dej ukoll dawk it-testijiet li huma gold standard imma aħna nkunu nistgħu nżidu iktar it-testjar ta' screening. U allura bħalissa kif qed għaddejjem bil-procurement ta' dawn ir-rapid tests. Karla Zoppardi għal Malta Today, Professor Gawċi, għandi 3 mistoqsijiet għalik, 2 li għandhom xaqsmu mal-maskla, mal-użu tal-maskla u għed fil-contact tracing. Il-biraħ il-College of Pathologists qalu li l-użu mandatorju tal-maskli waħdu ma jwassal biex jitnaqsu l-każijiet u semmew l-eżempju ta' Spanja fejn dawn minkejja li daħlu l-użu mandatorju bħalna il-każijiet tagħhom xorta splodew fl-aħħar ġimgħat. Xtaqt l-opinjoni tiegħek fuq dan. Jekk pereżempju immur nimxi fit-triq u ngħaddi minn ħdej xi restorant postijiet bħal ta' Sliema eżempju, u jkun hemm l-imwiet barra, ħafna drabi jkun hemm in-nies bla maskla u ġieli anke jpejpu. Ma taħsibx li dan huwa counterintuitive u kellimna xi ħadd in-newsroom tagħna u qalilna li n-nannu tiegħu it-testja dan nannu tiegħu jgħix miegħu, in-nannu tiegħu it-testja positive on Monday, illum Friday u l-contact tracing team tiegħu għadhom il-contact tracing team għadhom ma kontattjawx il-familja dan literalment ġifieri jgħix magħhom. Dan li ħa l-swab test bil-10 għax ħall-inizjattiva imma l-contact tracing tiegħu għadhom ma kellimhomx. Din qed iżżid għal żieda fil-każijiet? Grazzi. Mela, mistoqsijiet importanti ħafna, Karl. Mela, l-ewwel nett bħalma għedna mill-bidunet, meta aħna għandna dawn id-diversi mużuri, għandna miżuri fuq social distancing, fuq l-użu tal-maskri, fuq physical distancing, il-mitigation standards kollha li ħriġna, ġifieri jekk tidħlu wkoll fuq il-website tagħna taraw li hemm ħafna mitigation measures u standards għal kull post kważi li stajna naħsbu fih. Daw kollha jridu jaħdmu f'sinerġija flimkien. Ma nistax ngħid li l-użu tal-maskri ħadd ikkontrolla din il-pandemija. Irrid ikollna kollox flimkien. Kwalinkwa miżura importanti li hi ħatati kontribut għal dan li aħna nkunu qegħdin nagħmlu bħala kontroll. Ġifieri dawn huma bħal kwalinkwa kontroll anke fis-saħħa pubblika ikollok miżuri li waħedhom jagħmlu ftit differenza, però x'intaqadhom kollha flimkien jagħmlu differenza ħafna iktar. U għalhekk aħna nkomplu nenfasizzaw fuq l-affarijiet kollha u mhux biss fuq miżura waħda.
li semmejt inti li għandek persuni li jkunu fi triq mixin u jkunu libsin il-maskri, però mbagħad jistgħu jkunu qegħdin jiltaqgħu ma' nies pereżempju f'restaurants li jkunu qegħdin fuq barra li nies jkunux libsin il-maskri. Iva tiġri dik is-sitwazzjoni li xi inti għandek restaurants li huma fuq barra u allura huma qegħdin jieklu, ovvja li hemmhekk ma jistgħux jintlibsu l-maskri. Allura l-aħjar ħaġa hija li inti dejjem iżżomm id-distanza soċjali. Dejjem iżżomm dawk iż-żewġ metri milli inti tkun il-bot minn persuni oħrajn. Għaliex la darba inti żżomm il-bot minn persuni oħrajn. Anka jekk inti mixi fi triq u tara persuna li mhux jilbes il-maskra, importanti li inti tevita li tersaq lejn dak il-persuna. Fuq contact tracing u case management. Mela, aħna tafu it-tim tal-Public Health dejjem qed jagħmel l-effort biex aħna kull każ li jkollna nkunu qegħdin ninvestigaw u bekk bqajna għaddejjin. Però bin-numru ta' każijiet li kellna, ovvja li kellna delay biex aħna nkun nistgħu nlaħqu mal-contact tracing li aħna jirnexxilna nagħmlu. Però tajjeb ngħid u biċir ngħid li anka bl-efforts tal-Public Health COVID team li qegħdin jaħdmu sigħat twal ħafna propju minn hawnhekk u anka minn postijiet oħra, qegħdin propju wkoll inlaħqu iktar mill-każijiet li konna qegħdin nagħmlu fir-ritmu li kellna qabel. Anka wkoll żidna l-istaff propju anka mill-Isptar Mater Dei li ġew ħafna iktar tobba biex jgħinuna, ġew ukoll Allied Health Professionals u wkoll ħafna volontira li qegħdin jgħinuna. U propju din il-ġimgħa irnexxielna nżidu n-numru ta' każijiet li qegħdin aħna naħdmu bħalissa billi nirdupjaw dak in-numru ta' każijiet li konna qegħdin naħdmu propju l-ġimgħa l-oħra. Bekk aħna semmejt ukoll kemm huwa importanti li din naħdmu katina kollha flimkien, aħna qed nagħmlu l-effert tagħna biex naqbdukom. Jekk tgħinuna intom li met intom isiru tafu, inċemplulkom li intom każ pożittiv u nagħmlu l-analiżi klinika, ħanaraw jekk għandek bżonn tidħol l-isptar, hemmhekk ukoll importanti li taħaq tipprepara ruħek ħalli xin ħankellmukom aħna mill-naħa tal-Public Health ikollok l-informazzjoni kollha preparata u dik tkun qed tgħinna ħafna lilna. Good afternoon, Professor Charmin Gawci. Għandi żewġ mistoqsijiet għalik jekk jogħġbok. Biex inkompli mal-mistoqsijiet tal-kollega dwar li qalu l-patoloġisti, qalu wkoll li forsi aħjar biex jingħalqu bars, restaurants u gyms biex jonqsu każijiet. Forsi tgħidilna jekk taqbilx magħhom u x'in l-opinjoni tiegħek eżatt. U tin mistoqsija dwar l-iskejjer, forsi tista' tagħtina one update dwar każijiet fuq l-iskejjer u jekk imbagħad ovvjament hemm xi pjanijiet anke l-eluq biex jingħalqu l-iskejjer jew hekk. Grazzi. Grazzi. Fuq bars, Iva, infatti aħna rajna u evalwajna s-sitwazzjoni tal-bars u rajna wkoll li dik il-miżura li konna daħħalna fejn inti il-bars jistgħu jaħdmu b'kunċett ta' restaurants ma kienx qiegħda tiġi segwita. U propju għalhekk aħna propju bħallum ġimgħa ukoll għaqadna iktar l-enforcement officers flimkien biex propju jkunu qegħdin isegwu li jaraw li dawk il-miżuri ta' mitigazzjoni qegħdin propju fil-post. Aħna ma kellniex problemi minn restaurants, tajjeb, ġifieri jekk tħares lejn il-każijiet li kellna, ma kienx hemm każijiet rampanti li inti kellek ħafna konċentrazzjoni ta' każijiet li nfirxu ma' xulxin mir-restaurants. U allura hemmhekk tibda tara li r-restaurant concept mhuwiex daqshekk riskjuż, però l-bar concept bin-nies bil-wifqa li qegħdin jixorbu. Meta tixrob nafu li inti ħajkollok inqas kontroll fuq il-mezzi ta' prevenzjoni u allura aħna wkoll propju rajna li dawn il-bars iridu jiġu kontrollati iktar li n-nies ikunu bil-qiegħda u anka l-miżura li dawn il-bars ukoll jingħalqu fil-11 ta' bil-lejl. Ġifieri dik hija xi ħaġa li daħħalna propju minn din il-ġimgħa fejn bars ma jibqgħux miftuħin wara l-11 ta' bil-lejl. U din saret propju biex inti tnaqqas il-riskju li kollok nies iktar fil-post li ħajkomplu iktar, jixorbu iktar. Forsi alkohol u hemmhekk inti ħażżid iktar il-riskju li persuni ma jkomplux jikkontrollaw ukoll is-sitwazzjoni tagħhom. Fuq l-iskejjel, mela aħna għandna wkoll nirringrazzja wkoll il-Ministeru tal-Edukazzjoni li ħadem magħna flimkien fejn anka bil-linji gwida li ħriġna propju qabel ma fetħu l-iskejjel li anka l-implementazzjoni ta' dawn il-linji gwida fl-iskejjel
U anka blajnuna li għanna wkoll minn dan il-Ministeru stess fejn huma wkoll għandna numru ta' edukaturi wkoll qegħdin jgħinuna biex aħna nkunu qed naħdmu xi każijiet li jkollna fl-iskejjel. Sa issa kellna diversi skejjel fejn kien hemm staff li jaħdmu fl-iskola li kienu pożittivi. Għaliex nafu li l-iskola hija workplace ieħor bħalma f'dawk il-workplaces semmejna li kien hemm każijiet bħal uffiċini, l-istess l-iskola għandek in-nies li qegħdin fil-komunità lura jkunu qegħdin hemmhekk. Kellna cluster żgħar ħafna ta' anka fil-workplace bħala skola bejn l-edukaturi infushom u staff tal-iskola, però sa issa fl-iskejjel ma kellniex trasmissjoni bejn it-tfal infushom. Ġifi sa issa dak rajna li hemmhekk sa issa kien hemm il-kontroll, mhux qed ngħidlu ma tistax tiġri, però nappellaw lil kulħadd li hemmhekk aħna rridu jkunu importanti ħafna nsegwu il-mezzi ta' mitigazzjoni. Fosthom nappella lil ġenituri li jekk ikolkom it-tfal li jkunu ma jifilħux, kellmu lit-tabib tagħkom, aħna ħdimna mat-tobba tal-familja u l-pedjatri biex propju nkun nistgħu nigwidawhom ukoll x'għandhom jagħmlu meta jkun hemm tfal li jkunu wkoll ma jifilħux. Ħalli bekk it-tfal li jkunu ma jifilħux propju ma jkunux qegħdin fl-iskola u ma jkunux riskju ta' trasmissjoni għal ħaddieħor. Nofsinhar tajjeb, Prof. Gawci, Gejt għandna mkellef mill-Orizzont. X'inhu l-fattur ewlieni li f'dawn l-aħħar xarjiem kuljum kellna iktar minn 100 każ? U meta tqabbel ma' pajjiżi oħra Ewropej, kif in is-sitwazzjoni ta' Malta? Kif qed irnexxinna nikkontrollaw jew le? Iva, is-sitwazzjoni hija qegħdin naraw l-Ewropa kollha u d-dinja kollha għandek trasmissjoni ta' każijiet fejn in-numri dejjem line, infatti anka l-ECDC ukoll ħarġet sqarrija fejn tgħid ukoll li l-pajjiżi għandhom jaraw is-sitwazzjoni tagħhom għaliex in-numru ta' każijiet huma dejjem line il fuq. U dan ikun qiegħed ovvju meta tibda anka tara l-istatistika. Infatti jekk tħares naqra beħtu aħna fejn qegħdin, jekk tqabbel ma' pajjiżi oħrajn, dak li ngħidula aħna l-14-day cumulative incidence rate, ġifi kemm ikun hemm numru ta' każijiet ġodda. Apparti tal-popolazzjoni, jekk tħares pereżempju il-Belgium għandhom 932 cases per 100,000 population. Malta għandna 320 cases per 100,000 population, but ieħor qegħdin qisu id-disa post jekk tqabbel in order wara xulxin. Importanti wkoll li inti tħares mhux biss lejn l-inċidenza tal-każijiet immanka wkoll kemm inti qed ikollok każijiet li huma pożittivi akkont tat-total test li qegħdin nagħmlu. Hija ovvja li għandna rata li hija għolja, hija ovvja li rridu nieħdu l-kontrolli kollha meħtieġa u kulħadd irid isegwi dawk il-miżuri li semmejna ta' physical distancing, tal-hand washing u tal-użu tal-maskri. U insegwu l-linji gwida u l-standards li aħna ħriġna għal kull post. Għaliex permezz dawk inti tkun tista' tnaqqas ir-riskju ta' trasmissjoni. Hija ħaġa ovvja li inti meta għandek persuni li jkunu qegħdin qrib ta' xulxin, ovvja li ħajkun hemm trasmissjoni. Iżjed ma ħajkollok nies li huma affettwati li huma pożittivi, iżjed ħajkollok trasmissjoni li toħroġ il-barra. Din hija nafuha li persuna li għandu l-virus ħajkun qed jaffettwa nies oħrajn. Iżjed ma għandek nies li huma pożittivi, iżjed ħajkunu qegħdin jaffettwaw nies oħra. Dan huwa x'qed jiġri f'Malta, x'qed jiġri wkoll f'pajjiżi oħrajn. Professor Gawci, forsi tista' tgħidilna jekk għandek indikazzjoni tal-persuni li qed jiġu jinstabu pożittivi bil-COVID jekk għandhom xi sintomi partikolari u mhix ażmatiċi u għandhom kondizzjonijiet oħrajn. U bħala medja persuna li kollha l-COVID kemm qed iddum mbagħad biex tfiq. Ilna ma nisimgħu ħafna dwar il-multi, l-ispezzjonijiet fid-djar ta' persuni li jew ikunu ordnati li joqogħdu ġewwa fi kwarantina jew inkella jkunu pożittivi għal COVID, dwar dan ilna ftit ma nisimgħu u l-aħħar mistoqsija x'inhija l-policy ċara li qed tagħtu bħala supretendenza. Jekk ikun hemm każ pożittiv tal-COVID ngħidu fuq il-post tax-xogħol, fi klassi, ma nafx, f'xi post partikolari, x'inhi l-policy tagħkom? Il-kollegi tagħhom fl-istess kamra għandhom joqogħdu kwarantina jew inkella joqogħdu imorru għax-xogħol jew fi klassi b'mod normali? Grazzi.
mistoqsijiet importanti ħafna mela. Fuq is-sintomi li qed ikollhom għadna qed naraw l-istess xejra, ġifieri kemm f'Malta anke jekk tħares lejn x'qed jiġri f'pajjiżi barra, il-maġġor parti tal-każijiet huma sintomi li huma respiratorji, ġifieri għandek id-deni, il-griżmejn ġew sola, dak huma l-iktar li huma komuni. Mbagħad hemm ftit każijiet li jkollhom sintomi li huma relatati mal-gastrointestinal tract, jiġifieri jkollok id-diarrea u dik in-nuqqas ta' xam u n-nuqqas ta' toma, hemm min ikollu mit-tnejn, tajjeb dan importanti ħafna, u għadna qed ikollna każijiet li qegħdin insibu li m'għandhomx l-ebda sintomi. Aħna naraw li ħafna drabi ġeneralment min ikollu s-sintomi f'tem ta' ġimgħa ikunu marru s-sintomi prinċipali, però xorta jibqaw dak il-ftit sintomi li ma jkunux daqse gravi, per eżempju waħda mill-iktar sintomi li tibqa mill-persuni jgħidu għaj li jibqaw jħossuhom għajjinin. Tiredness li ġeneralment iddum xi ftit ukoll ġranet wara u allura importanti li aħna naraw li dawn ma jkunx qed ikun hemm iktar ukoll komplikazzjonijiet. Aħna nqogħdu attenti wkoll meta jkollna każijiet li huma pożittivi biex dawk in-nies li jkollhom kundizzjonijiet oħra li jistgħu jkunu kondizzjonijiet li kkaġunaw iktar komplikazzjonijiet bħal asma jew kondizzjonijiet tal-qalb, aħna hemmhekk ukoll naġbdulhom l-attenzjoni u anke x'sintomi għandhom joqogħdu attenti għalihom u meta huma għandhom jiġbdu l-attenzjoni tagħna jekk huma jkunu qegħdin jaraw li sejrin għall-ar u hemmhekk aħna wkoll mbagħad nevalwawhom anke fl-isptar tagħna. Fuq iċ-ċitazzjonijiet dawk in-nies li huma f'kwarantina aħna għandna dawk in-nies li qegħdin kwarantina iżolazzjoni minħabba li huma każijiet li huma pożittivi. Infatti aħna fuq dawn kellna 48 ċitazzjoni li ħarġet mill-bidu ta' meta bdejna l-pandemija u mbagħad għandna wkoll dawk in-nies li huma qegħdin f'kwarantina minħabba li kienu kuntatti. Jew inkella dawk in-nies li kienu ġew minn barra minn Malta li kienu ġew minn red zones, pereżempju jkollok persuni li jkollhom residenza għaw Malta, dawk jekunu ġej minn red zone nkun nistgħu nippermettu li jiġu Malta, però dejjem kondizzjonijiet tat-testjar u anke li jqogħdu kwarantina għal ġimagħtejn. Fuq dawn nies li huma f'kwarantina u mbagħad ħarġu 202 tests. Tajb insemmi li sa issa saru 66,224 inspections fuq nies li huma in quarantine. L-aħħar mistoqsija hija x'jiġri meta jkollok persuna li hu pożittiv fuq il-post tax-xogħol jew inkella anke fi klassi. Aħna nimxu fuq il-prinċipji li inti għandek persuna ħajjittieħed minn persuna għall-oħra jekk hu kien qiegħed very close contact, ġifieri aħna dak li nieħdu bħala 2 metri, jew inkella jkun qiegħed fl-istess kamra għal ħin twil ta' iktar minn sagħtejn. Hemmhekk ukoll aħna nagħmlu assessment on a case by case basis. Jiġifieri jekk inti għandek persuni li dawn qegħdin f'uffiċċju u naraw li d-distanza kienet iktar minn 2 metri, dawn kienu libsin il-maskri ħin kollu, tajjeb, allura l-ammont ta' nies li kollhom bżonn joqogħdu fi kwarantina ħajkun ħafna inqas. U għalhekk l-appelli tagħna li l-mezzi ta' mitigazzjoni li hemm fuq il-workplaces u anke l-mezzi ta' mitigazzjoni li hemm ukoll fl-iskejjer qiegħed hemmhekk biex aħna nevitaw kemm nistgħu ir-riskju ta' trasmissjoni. Imma anke tnaqqas iċ-ċans li persuni oħrajn ħajkollhom joqogħdu wkoll fuq kwarantina. U hekk għalhekk nerġa' nappella lill-employers li jekk tistgħu in-nies natura tax-xogħol tiegħu jinħadem mid-dar, hemmhekk ħatnaqqas iċ-chances li inti jista' jkollok nies li jmorru f'kwarantina, allura ħajkollok kontinwità wkoll ta' xogħol. Nisalimlek Prof. Gawci, Wayne Wallana minn Net News. Kemm hemm ħaddiema tal-kura tas-saħħa pożittivi jew fi kwarantina, kemm hemm nies taħt il-45 sena li qegħdin fl-ITU jew l-IDU, aġġornament fuq l-immigranti, il-każi attivi fost l-immigranti u kemm hu l-R factor bħalissa. U l-aħħar mistoqsija bil-biżida rampanti fil-każijiet attivi. X'assistenza toffru lill-persuni pożittivi? Għandkom aktar madwar 1700 persuna li għandha l-virus bħalissa, x'assistenza tittuhom kemm id-dar u l-isptar? Grazzi ħafna. Mela, fuq quarantine tajjeb, bażikament aħna nies li bħalissa qiegħed f'quarantine għandna 3,327 nies in totali.
Jekk inħarsu lejn healthcare workers li qegħdin fil-kwarantina, għandna Mater Dei għandna 70, għandna Mount Carmel 11, Karen Greg 27, Primary Care 31, u mbagħad għandna Gozo General Hospital għandna 1 person. Dawn huma staff li qegħdin fil-kwarantina. Saqsejtni wkoll fuq l-etajiet ta' nies li għandna fl-ITU, fl-Intensive Therapy Unit tagħna, fakarkom li kellna 12 persuna, hemmhekk għandna persuna ta' età bejn 30 u 39 sena, persuna bejn 40 u 49 sena, persuna bejn 50 u 59 sena, 4 persuni bejn 60 u 69 sena u 5 persuni bejn 70 u 79 sena. Fuq l-R factor dan palissa qiegħed ivarja bejn il-1.5 ma huwa inqas minn 2, u fuq il-positive cases, aħna l-positive cases dawn li huma active cases kif jiġu mill-ewwel identifikati bħala pożittivi, issirilhom telefonata min-naħa ta' l-Isptar Mater Dei biex hemmhekk isir l-assessjar tal-persuna min-naħa tal-qagħda tiegħu klinika. Ġifieri hemmhekk naraw jekk dan il-persuna għandux bżonn jidħol l-isptar jew le. Barra minn hekk ukoll naraw minn hemm fil-kumplament tad-dar għax ġieli nsibu li jkun hemm persuni li jkollhom sitwazzjoni fid-dar fejn inti kollok nies li huma vulnerabbli, pereżempju ġieli kellna persuni fejn kien hemm persuna oħra fid-dar li kienet qiegħda fuq il-chemotherapy. Allora dik mbagħad hemmhekk qegħdin noffrula noħduha wkoll fi-sptar tagħna ġement Boffa jew St. Thomas biex aħna nevitaw li jista' jkun hemm iktar trasmissjoni għal persuni li huma iktar vulnerabbli. Barra minn hekk ukoll min-nies tal-kura primarja li jkunu qegħdin jaraw jsegwu wkoll dawk in-nies li kienu iktar friskju meta huma jkunu qegħdin propju fid-dar tagħhom. Dak kienu l-mistoqsijiet li kellna min-naħa tal-ġurnalisti. Nixtieq nirringrazzjakom, nixtieq nirringrazzja lill pubbliku kollu tal-attenzjoni u anka tal-kooperazzjoni u responsabilità li ħafna minnkom qegħdin turu f'din il-pandemija. Din hija pandemija li jirnexxilna biss nkunu qegħdin fi stadju ta' kontroll biss jekk kulħadd ikun qed jagħmel l-almu tiegħu. Bħalissa għandna numru għoli ta' każijiet, allura kulħadd irid jagħmel l-almu tiegħu biex aħna nipprevenu. U nappella nerġa' lin-nies li huma anzjani jew inkella għandhom kundizzjonijiet mediċi li iktar għandhom jieħdu ħsieb saħħithom jekk intom għandkom bżonn kura medika għal xi kundizzjonijiet oħra titraskurawiex għaliex importanti li intom iżommu wkoll b'saħħitkom minn kundizzjonijiet oħra. Insellmilkom.